Il-deputat Laburista Leo Brincat għamel il-mistoqsija dwar il-pakket finanzjarju ta' Richard Cachia Caruana l-ewwel darba fil-Kumitat tal-Affarijiet Barranin u Ewropej fil-laqgħa tal-5 ta' Ġunju. Dakinhar iżda ċ-ċermen tal-Kumitat Francis Zamid Demek kien waqqaf lil Brincat għaliex kien sostna li dawn il-mistoqsijiet kienu rrelevanti. Leo Brincat imbagħad għamel sensiela ta' mistoqsijiet fil-parlament li baqgħu qatt ma kienu mwieġba mill-Prim Ministru. Tarti tlieta flaxija iżda f'pass mhux tas-soltu, il-Prim Ministru għażel li jippubblika permezz tad-Dipartiment tal-Informazzjoni tarif li kien se jagħti fil-Parlament għall-mistoqsija tad-deputat Laburista dwar il-pakket finanzjarju ta' Richard Cachia Caruana. Lawrence Gonzi beda biex iddikjara mill-ewwel li l-pożizzjoni ta' Cachia Caruana ma kinitx ekwivalenti għall-pożizzjonijiet ta' ambaxxaturi oħra. Għalhekk Cachia Caruana kien jitħallas fi skala numru 1 minkejja li l-iskala normali ta' ambaxxatur hija numru 3. Il-Prim Ministru spjega li sa minn Marzu 2004 Cachia Caruana okkupa kemm il-kariga ta' rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea kif ukoll dik ta' konsulenti għaw dwar l-Unjoni Ewropea. Waqt li qal li minkejja li kien jokkupa żewġ karigi, Cachia Caruana kellu pakkett finanzjarju wieħed. Lawrence Gonzi mbagħad ħabbar li dan il-pakkett kien jammonta għal 143,000 euro fis-sena. Cachia Caruana kellu ftit iktar minn 42,000 euro bħala salarju u ftit iktar minn 100,000 euro f'dawk li ssejħu bħala Global Emoluments. Richard Cachia Caruana benefika minn dan il-pakkett minn Marzu 2009 sal-lum. Bejn l-2004 u Marzu tal-2009, il-pakkett totali tiegħu kien jammonta għal 115,000 euro fis-sena. Dan ifisser li minn l-2009 l-qudiem, Cachia Caruana beda jieħu żieda ta' 28,000 euro fis-sena, jew żieda ta' ftit aktar minn 500 euro fil-ġimgħa. Ifisser ukoll li fuq medda ta' tmien snin, Richard Cachia Caruana daħħal qrib il-miljun euro.